Fl-imsida, propju quddiem investiment ta' 120 miljun euro fl-akkomodazzjoni soċjali, ġiet imħabbra politika ġdida li sservi ta' gwida għal mod li jiġu allokati postijiet ta' housing soċjali. Primarjament din il-politika hija mibnija fuq 3 pilastri. Dik li dawn il-proprjetajiet mhux se jibqgħu jinbjew, it-tieni li tgħid li ser ikun hemm ċikli ta' 10 snin maqsuma fi 3 fażijiet. Kull 4 snin mistennija ssir reviżjoni tas-sitwazzjoni tal-individwu biex imbagħad mal-10 sena jiġi analizzat jekk il-persuna għadix fil-bżonn tal-akkomodazzjoni li jgħix fiha. It-tielet pilastru jorbot mal-kunċett ta' rikonoxximenti, jiġifieri d-determinazzjoni jekk persuna għadix fid-dritt fuq il-post tal-akkomodazzjoni soċjali. Intqal li dawn ir-rikonoxximenti mhux ser jibqgħu awtomatiċi iżda wieħed irid japplika għalihom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay spjega li din il-politika hija maħsuba li tnaqqas is-segregazzjoni bħalma kien jiġri fis-snin passati li kien ikun hemm konċentrazzjoni ta' nies fl-istess sitwazzjoni soċjali f'binja waħda. L-allokazzjonijiet isiru madwar Malta kollha, inkluż binjiet ġodda kif ukoll binjiet li aħna qed inġibu mill-privat. Kontrarju għal binjiet oħrajn tal-awtorità, dawn il-postijiet mhux se jibqgħu jinbiegħu. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes iddeskriva din il-politika ġdida bħala waħda rivoluzzjonarja u responsabbli li se tiżgura li l-akkomodazzjoni eżistenti tibqa' disponibbli għal min verament għandu bżonn. Dawn il-proġetti, dawn il-units jibqgħu tal-poplu Malti biex l-Awtorità djar meta tiġi bżonn li tgħin in-nies vulnerabbli issib l-istokk adekwat biex tkun tista' tgħinhom. U allura qed ngħidu minn issa l'hemm, jiġifieri millum l'hemm, ħadd irregola politika ġdida f'dak li għandu x'jaqsam mal-allokazzjoni tal-postijiet il-ġodda, maħniex nitkellmu fuq il-postijiet l-antiki hawnhekk. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li din il-politika ġdida ser tapplika għall akkomodazzjoni soċjali ġodda u li għadhom ser jiġu disponibbli u mhux ser tapplika għal dawk il-binijiet li diġà jinsabu okkupati.